Il-maġġoranza tar-residenti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin xi darba fi żmien li ġej se jkunu mexjin fl-istess toroq magħna jew saħansitra ġirien tagħna. Għalhekk huwa kruċjali li dawn jerġgħu jintegraw fis-soċjetà. Dan il-prinċipju huwa l-qafas tal-ħidma tal-faċilità korrettiva li bi programmi bħal Prison Industry jagħti opportunità li residenti tal-faċilità korrettiva joħorġu lura fis-soċjetà waqt is-sentenza tagħhom biex jagħmlu xogħol fil-komunitajiet. Waħda mill-laqdiet li benefikaw minn dan il-programm hija dik tas-Soċjetà Filarmonika Marija Grazja ta' Ħażabbar fejn waqt li kienu għaddejjin b'xogħol ta' rinnovar għamlu użu mill-programm Prison Industry. Ir-residenti tal-faċilità korrettiva li ħadmu taw spinta kbira fix-xogħol ta' rinnovar tal-Gażin għamlu dan taħt monitoraġġ strett, hekk kif spjega l-Gwardjan Robert Kassar li b'mod regolari kien responsabbli mir-residenti li ħadmu fil-Gażin. Huwa spjega kif ir-residenti li jieħdu sehem fil-programm dejjem ikunu libsin tag elettronika u malli jitlu lura lejn il-faċilità korrettiva dejjem jiġu mfittxija. Kassar qal li meta residenti jkollhom rispett lejn is-soċjetà u s-soċjetà jkollha rispett lejhom, hekk biss jistgħu jkunu reintegrati sabiex b'hekk ma jkunux friskju li jerġgħu jirrikorru lejn il-kriminalità. Huwa stqar ukoll li l-ħidma tar-residenti nnifisha hija waħda ta' kapaċità kbira. Ix-xogħol li jagħmlu huma mhux għax resident ejja ħammorru, ix-xogħol li jagħmlu huma prezzabbli ħafna, huwa xogħol professjonali x'in-nies minn hemm ġew għalkemm qegħdin hemm ġew biex ipattu għall-iżball li jkunu wettqu fir-reat tagħhom, jagħtu dak li jistgħu fis-soċjetà biex jagħtu lura naqra mill-iżball tar-reat li jkunu għamelu. Intant is-segretarju tal-Gażin Mawro Xwireb tkellem ma' One News fejn sostna kif il-Gażin semgħu il-programm Prison Industry waqt li kienu għaddejjin bir-restawr tal-Gażin. Qal li l-għajnuna li taw ir-residenti għenet lill-istess residenti sabiex jintegraw fis-soċjetà u appella lill-organizzazzjonijiet oħra sabiex jagħmlu użu mill-programm u bekk jgħinu fir-riabilitazzjoni ta' min qed jiskonta sentenza. Jiena nappella lill-soċjetajiet oħra, soċjetajiet għaddit volontira wkoll biex jagħtu l-opportunità lil dawn residenti, bażikament dawn residenti li sfortunatament għamlu żbalji lura f'ħajjithom u aħna għandna fidmi li ngħinuhom li jerġgħu jintegraw lura fis-soċjetà wara jkunu skontaw il-sentenza tagħhom. Bażikament ifhimni dawn ma' nies bħalna li m'għandhomx xejn differenti.